L-Assembleja Dioċeżana fil-Knisja f'Malta hija esperjenza li ilha ssir f'Malta mill-2004, jiġifieri eżatt wara sena ta' wara li spiċċa s-Sinodu Dioċeżan li kien sar bejn l-1999 u l-2003. Hemmhekk kien hemm ix-xewqa li dak li għexna fis-Sinodu Dioċeżan inkompluh b'esperjenza li fiha fl-Assembleja jiltaqgħu rappreżentanti mill-diversi oqsma ta' Knisja f'Malta flimkien mal-Arċisqof biex jitkompla dan il-proċess ta' dixxerniment u wkoll ta' ħidma tal-Knisja u tħares lejn il-futur. Fil-fatt nistgħu ngħidu li dis-sena jikseb dan l-avveniment jikseb siwi partikolari minħabba li huwa marbut anki mal-esperjenza tas-sinodalità li l-Papa Franġisku qed iħeġġeġ għall-Knisja kollha universali. U l-Assembleja Dioċeżana hi esperjenza ta' sinodalità huwa preġu kbir Knisja f'Malta li dan beda tant snin ilu. Se jsir fl-Assembleja ta' din is-sena? Aħna qegħdin fi proċess ta' tiġit ekklezjali jismu Knisja waħda vjaġġ wieħed u kull sena għandna tema partikolari li nagħmlu approfondiment tagħha b'diversi anki ħidmiet u diversi anki nies li jipparteċipaw fih. U dis-sena it-tema kienet u għadha naturalment saħħat tas-sena Knisja illi takkumpanja. U għalhekk l-ewwel ġurnata tal-Assembleja l-ħamis 23 ta' Novembru se tkun propju fuq Knisja illi takkumpanja. Se jkollna lil żgħażagħ, diversi żgħażagħ illi ħadu sehem fil-World Youth Day li se jitkellmu mhux biss fuq l-esperjenza tagħhom hemmhekk imma wkoll fuq wara, jiġifieri follow-up ta' din l-esperjenza tagħhom li qed isir issa propju ta' akkumpanjament. Imbagħad ukoll parti oħra tal-laqgħa jkun hemm anki nies oħra li jitkellmu fuq akkumpanjament f'diversi oqsma fil-Knisja f'Malta bil-parteċipazzjoni naturalment anki ta' dawk li jkunu qegħdin jieħdu sehem fl-Assembleja. It-tieni jum, il-ġimgħa 24 ta' Novembru, se nikkonċentraw fuq it-tema s-sena d-dieħla, Knisja li toħroġ, jiġifieri outreach, Knisja li toħroġ missjoni. U dan se nagħmluh l-istess b'nies illi ħadmu fuq it-tema u anki involvew diversi oħra anki fil-ħsieb, fir-riflessjoni fuq din it-tema biex jgħinu li l-Knisja kollha f'Malta ikollha tassew dana anki l-ispirtu ta' Knisja li toħroġ għal sena d-dieħla. Naturalment b'diversi anki proġetti wkoll u esperjenzi differenti f'oqsma tal-Knisja f'Malta. Fit-tmiem l-Assembleja, il-ġimgħa f'Plaċija mbagħad l-aħħar parti tal-Assembleja tkun propju fuq tema l-Arċisqof li wassal il-messaġġ tiegħu l-Knisja f'Malta. Żgur li l-Arċisqof naturalment jorbot din l-esperjenza ma' dak li għex hu stess flimkien ma' tant sfid oħra u nies oħra fis-Sinodu li sar fil-Vatikan flimkien mal-Papa Franġisku matul ix-xahar ta' Ottubru. U għalhekk is-sabiħ huwa qed ngħixu din l-esperjenza bħala Assembleja Dioċeżana ta' Knisja f'Malta u qed ngħixuha f'għaqda mal-Knisja fid-dinja kollha, speċjalment billi napprofondixxu aktar u ngħixu aktar l-esperjenza ta' sinodalità.